Inselmilkom u nilqakom għal programm ieħor Popcorn, il-programm fejn niffokaw dwar dawk il-films kollha li bħalissa dejjin fiċ-ċinema. U bħalissa fiċ-ċinema huwa t-thriller romantiku Lup Imweġġa, b'kitba bi produzzjoni u b'direzzjoni ta' Charles Meli. Fost l-atturi nistgħu nsemmu wkoll Charles Meli, lil Sara Camilleri, Heinrich Camilleri, Gabriella Borg, Joe Tanti, Joe Quattromani u Joe Carbonaro fost l-oħrajn. Armelani jismu Vincenzo ikollu l-libnu li jaqaf koma wara li jkun involut f'inċident ta' traffiku. U dan l-inċident jiġri peress li jkun għadu kemm skopra dan ibnu li t-tfajla li tant ikun iħobb u li jkun se jiżżewweġ kienet mietet b'mod traġiku. Niltaqgħu wkoll ma' John Smith li huwa spettur tal-pulizija li jkun popolari ħafna għaliex ikun kapaċi jsolvi il-każijiet kollha li jkollu. U dan l-ispettur ikun iżżewweġ għat-tieni darba, però l-mara li jkun iżżewweġ tkun 20 sena iżgħar minnu. U l-ispettur ukoll ikollu tifel li jismu Mark, però darba fost l-oħrajn dan John l-ispettur imur id-dar u jsib li l-mara tkun ħallitlu nota li tkun telqitu. U l-film minn hemmhekk ikompli jiżvolġi. U biex insiru nafu aktar dwar l-istorja u dwar affarijiet oħra, fil-fatt niltaqgħu mad-direttur kittib u producer Charles Meli. Mela, Lup Imweġġa hija l-ewwel huwa film thriller, drammatiku u sentendi romantiku wkoll. Il-film huwa mżewwa b'xeni kommoventi li ċertament ħajinżel għasel għal dawk li ħobbu xerdu xi dama dawn u l-hemm waqt xi film bħal dawn. Il-film joħodna fi flashback sentej ilu fejn naraw żewġ familji separati, koppja fejn kellhom tifel, ir-raġel kien spettur tal-pulizija u kienet it-tieni mara tiegħu u kellhom tifel. Il-koppja l-oħra hija koppja żagħżugħa illi insiru nafuhom waqt il-film li kienu għaddej minn episodju ma tantx kien tajjeb. U mbagħad insibu il-familja fil-famuża villa fejn kellu s-servi, il-kok, insomma, s-sefturi u kienu jaħdmu għalih. Mbagħad il-film jaqleb awtomatikament fil-preżent, jiġifieri għaddew dawk is-sentejn. U hawnhekk it-telespettatur se jgħid maġġara kif jista' jkun dak spiċċa hemmhekk, dak ġralhom hekk, tifhem? Mela mbagħad ftit qabel l-intermission. L-istorja titfana fis-sena tan-nofs fejn hemmhekk jiċċaraw l-affarijiet kollha u nsiru nafu r-raġuni għaliex minn hekk ġara hekk. Ovvjament waqt l-intermission se nqaraw ħafna spekulazzjonijiet minn nies li marru jaraw dan il-film. U se jibdew jgħidu issa aħjar jiġri hekk, mhux aħjar, kulħadd jispekula insomma kif jixtieq li tispiċċa l-istorja. Eżatt kif ikompli l-film, ikompli f'dik is-sena tan-nofs fejn itina aktar spjegazzjoni proprjament ġara, u mbagħad jerġa' jiġi għall-preżent fejn hemmhekk tibqgħu bil-kurżità biex ngħidlek sal-aħħar sekonda, meta ngħid sal-aħħar sekonda mirra l-film diġà, jaf x'in ngħid jiġifieri sal-aħħar sekonda bil-kurżità kif se jispiċċa. Il-film għamilnielu mużika oriġinali, jekk ngħidu l-soundtrack, miktub minn Sam Hayman. Nistgħu ngħidu li l-mużika labet parti kbira fil-film għaliex fejn hemm atti kommoventi hemm mużika mod, fejn hemm azzjoni hemm mużika mod ieħor insomma. Kif ukoll għamilna s-singla tal-film. Għamilna kanzunetta sabiħa għal-credit song, illi kantata Maris Briffa, nistgħu ngħidu li hija kantanta żagħżugħa, kantanta ġdida, illi żgur se tkun fil-għajn għal dawn li jikkomponu xi kanzunetti fi żmien l-Eurovision. Għandha leħna sabiħ ħafna, il-lirika kienet tiegħi, il-kompożizzjoni kienet tagħha stess, ovvjament mużika arranġata minn Sam Hayman li għamilli l-mużika tal-film. Atturi prinċipali, mela, atturi prinċipali hemm jiena, hemm Joe Tanti, Heinrich Camilleri, bħala nisa lil Sara Camilleri u Gabriella Borg, it-tifel li ddebutta l-ewwel darba wkoll Andrew Dagwara, u attriċi oħra li kellha parti
essenzjali ħafna wkoll fil-film Ingrid Borger. U fost atturi oħrajn Joe Quattromani hemm ħafna. Aziz John, nitolbok biex taqra dil-litra li naf li se tkun daqqa tas-sallet għalik u għal-Mark. Kif diġà indikajtlek fuq, iż-żwieġ għalina spiċċa. Ma flaċ ngħidlek dan kollu personali għalhekk deċidejt li naħrab. Fl-aħħar kelli nieħu deċiżjoni. Fuq kollox ma stajtx inkompli nittradik. Saħħa John, u nawguralek li intu ukoll issib imħabba ġdida oħra. Għadek għawintux. Irnexxiela tisaqilhom qalbhom. Mhux aħjar titla' l-fuq. Nitolbuk aħfirli. Kolla daru kontrija! Wieħed. Kolla ħatbattuha! Sekonna, baby. Ejja mewt kif jista' jkun. Wara l-intervent minn Charles Meli, issa jmistan il-Mareja u mbagħad għandna pawża qasira b'OMK.